Nhar il-ħamis se ssir l-elezzjoni għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista. Dan hekk kif l-avukat Tony Abela kien nominat għall-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Biex jieħu l-kariga ta' deputat mexxej tefa' nominati għaw il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi. Nomina li kienet possibbli wara li sar it-tibdil fl-istatut li ġie approvat mid-delegati tal-partit. Is-sibt filgħodu waqt il-votazzjoni bikrija l-avukat Tony Abela tefa' l-vot tiegħu. Sfortunatament kelli insifer illum u biex naċċerta ruħi li il-vot tiegħi nkun tajtu, tlabti li jkun hemm il-vot antiċipat. Bdew jivutaw ukoll delegati tal-partit li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jipparteċipaw fl-elezzjoni tal-ħamis. Tlabna lil kull min ma setax jattendi nhar il-ħamis 25 ta' frar biex jivvota biex jafżalna minn qabel ħalli jkun jista' jivvota qabel. Il-ħamis tiftaħ uffiċjalment il-votazzjoni għad-delegati kollha bejn 3:30 u 8:30 ta' wara nofsinhar. Dakinhar allura d-delegati kollha se jiġu, se jirreġistraw, jingħataw dokument tal-vot, jagħmlu l-preferenza tagħhom u jitfgħu il-preferenza tagħhom. Minn hemmhekk kif tagħlaq fit-8:30 jibda l-proċess imbagħad tal-iskrutinju tal-voti u l-att tal-voti. U minn hemmhekk imbagħad jinħareġ ir-riżultat ta' dawk li votaw favuri jew kontra n-nomina li kien hemm ta' Dr. Konrad Mizzi. L-appell jibqa' biex id-delegati kollha tal-partit jagħtu semhom f'din l-elezzjoni. Elezzjoni li fi kliem id-deputat mexxej tista' tissarraf ftit ġdid fl-istess partit. Jiena nemmen li Konrad Mizzi jista' jagħmel differenza kbira fil-kariga li konna okkupa jiena u nħeġġeġ id-delegati kollha jiġu u jivvutaw għax konvintissimu li ħajkunu qed jipparteċipaw f'dak li hemm bżonn isir f'dan il-partit. Tibdil għall-aħjar.